Kull min imqar ikkontribwixxa farka, dirett jew indirett, għal mewt ta' Jean Paul Sofija irid iħallas. U hija l-inkjesta maġisterjali li se twassal għal ġustizzja sħiħa f'dan il-każ li għandha l-għodod kollha biex twassal għal min kien responsabbli għal dak li ġara. Saħaq dan il-Prim Ministru Robert Abela f'intervista mal-Editur Eżekuttiv tal-Malta Today, Kurt Sansone. Feku ta' dak li seħ fl-aħħar sigħat fil-Parlament brabta ma' dan il-każ, il-Prim Ministru ta' spjega ċara u fit-tul. Qal li bħalma wieħed lilhom Jean Paul Sofija f'laqgħa privata ta' siegħa u nofs il-ġimgħa li għaddiet se jara li ssir ġustizzja. Il-Prim Ministru iċċara li għall-kuntrarju ta' dak li fehmu ħafna li fil-Parlament ittieħed vot li jimblokka l-perkors tal-ġustizzja, dan beda fit-3 ta' Diċembru li għadda b'investigazzjoni bis-sistema awtomatika ta' maġistrat skont min kien xogħol, jiġifieri li ħadd ma kellu poter fuq min jintgħażel maġistrat. U saħaq li l-inkjesta bdiet mill-ewwel u l-Pulizija taw riżorsi u l-għodod kollha meħtieġa biex il-maġistrat tagħmel xogħla. Hija investigazzjoni waħda li se twassal għal ġustizzja sħiħa f'dan il-każ u hija l-inkjesta maġisterjali. Hija l-inkjesta maġisterjali li għandha l-għodod kollha biex twassal għal min kien responsabbli għal dak li ġara. U hija l-inkjesta maġisterjali għad esklużjoni tal-inkjesta pubblika illi tista' twassal biex min ikkontribwixxa mqar farka għal dan l-inċident jitressaq quddiem il-qrati tal-ġustizzja tagħna. Iċċara li inkjesta pubblika maħtura minnu jew minn Ministru tagħti setat limitati ħafna, mentri inkjesta maġisterjali għandha ħafna għodot setat u konklużjonijiet li jistgħu waslu għal riperkussjonijiet. Fil-fatt b'inkjesta maġisterjali min naqas u kien direttament responsabbli għall-inċident jitressaq quddiem il-ġustizzja u jinħarġu l-akkużi kriminali kontrih. L-ewwel biċċa ta' kif tissir il-ġustizzja b'mod komplet hija li min naqas min kien direttament responsabbli għal dak l-inċident ikraħ ta' 3 ta' Diċembru irid jitressaq quddiem il-qrati tal-ġurisdizzjoni kriminali. Il-Prim Ministru saħaq li l-ewwel irid jiġi stabilit x'kienu n-nuqqasijiet u x'inhuma l-akkużi li għandhom jinħarġu. Imbagħad issir il-kawża kriminali nnifisha. Għal kuntrarju ta' min qed jipprova jgħid li dan huwa xi proċess sigriet, il-Prim Ministru spjega u ċara li hu nnifsu se jitlob kopja tar-rapport imħejjem il-Maġistrat u jippubblikah b'mod sħiħ. Inkjesta pubblika jażel għal politiku bil-liġi. Jiġifieri aħna proċess ġudizzjarju llum regolat se nerġgħu nixħdu ħadd il-politiku għaliex le fil-każ ta' Paja, għaliex le f'każijiet oħrajn illi xukjaw il-pajjiż. Għaliex le fil-każ ta' Polina Dembska? Għaliex le f'każijiet oħrajn? Dan huma d-domandi li nagħmel. Għalhekk ma rridx li tixteħed għand il-politiku? Dr. Abela refera żewġ xewqat ta' il-vittma li ssir ġustizzja fil-każ u li l-istess każ ma jerġax jirrepeti ruħu u qal li l-għodda ta' kif qed jasal għal dawn l-għanijiet hija l-inkjesta maġisterjali. Fil-waqt li tingħata l-impressjoni li dan huwa xi settur ta' untouchables u li l-kuntratturi jikkontrollaw il-Partit Laburista u jiddeċidu huma xi jsir. Din narrattiva li mi vera xejn. Mi vera xejn. F'ta' Mirjam Paċ. Kulħadd jaf min kienu l-kuntratturi. Sar dak li kellu jsir. Daħlu jdejhom ġolbut u ħallsu. U fejn kellu jerfa' l-istat refaw l-istat ukoll. Refa' biċċa minna l-istat ukoll fil-proċess ta' ġustizzja. Però dinja narrattiva perikoluża tal-li li taqbad l-oppożizzjoni. Fil-waqt li qal li l-ħajja ma tistax tinġib lura, saħa għal darbtejn tlieta fuq l-importanza tal-ġustizzja biex kull min kellu x'jaqsam u kontribwixxa n-nuqqasijiet iħallas għal emilu. Il-ġustizzja se ssir. Il-ġustizzja se ssir u se nerfaħħa jien li ssir. Se nerfaħħa jiena fil-limiti tal-li tippermetti li l-kariga. Imma r-responsabilità nerfaħħa f'isem l-istat ukoll.